Hekk kif bdiet tinbena l-Belt Valletta, il-kavallieri ħasbu wkoll biex jagħtu bidu għall-bini tal-knejjes u l-palazzi tagħhom. Kien hemm diversi tibdil ta' fejn inbnew il-palazzi, u wieħed minn dawn li għadda minn dan it-tibdil kien appuntu il-Palazz tal-Gran Mastru. Jidher li l-ewwel ħsieb kien biex jinbena fejn illum hemm il-Berġa ta' Kastilja. Iżda meta fl-1571 il-Gran Mastru Pietro del Monte ordna it-trasferiment tal-kwartieri tal-Ordni mill-Forti Sant'Angelo u l-Birgu lejn il-Belt Valletta, il-palazz kien għadu lanqas biss beda jinbena. Mar joqgħod f'dar li kienet tan-neputi. Minħabba nintoġob il-pożizzjoni tad-dar, prattikament fiċ-ċentru tal-Belt Valletta, ittieħdet id-deċiżjoni li l-palazz jinbena fejn jinsab illum. Il-perit li jingħata l-inkarigu li jibni l-palazz kien il-Malti Girolamo Cassar. Minħabba li ma setax iwaqqa kollox u jerġa' jibni palazz ġdid, kellu jaqqat il-bini li kien hemm. U dan għadna narawh sal-ġurnata tal-lum, għax meta nħarsu lejn il-faċċata naraw kemm mhijiex bilanċjata. Fil-fatt sa nofs is-seklu 18 il-palazz kellu bieb wieħed biss fil-faċċata. Kien fi żmien il-Gran Mastru Pinto li l-faċċata tal-palazz ingħatat id-dera li naraw illum. Wara li telqu l-kavallieri minn Malta, il-palazz beda jintuża mill-awtoritajiet Franċiżi u imbagħad sar il-Palazz tal-Gvernatur. Illum il-ġurnata huwa l-Palazz Presidenzjali. Il-faċċata tal-palazz hija interessanti minħabba diversi dettalji li niltaqgħu magħhom. Jekk wieħed jagħti ħarsa sew madwar il-bib prinċipali, jiġifieri dak li jwasslek fil-bitħa fejn hemm l-istatwa ta' Nettunu, naraw li mal-bib hemm murija s-simbolu tal-Gran Mastru Pinto, in-nofs qamar. Anki jekk wieħed iħares fis-saqaf tal-istess daħla, għandu jara l-arma ta' dan il-Gran Mastru. Il-faċċata hija mimlija dettalji. Jingħad li l-ewwel galleriji li ġew magħluqa f'Malta kienu fil-fatt dawn tal-Palazz Maġistrali. Huwa maħsub li sas-seklu 17 kienu diġà bdew jingħalqu dawn il-galleriji, billi beda jkun miżjud il-kaxxa tal-injam quddiem it-twieqi u l-galleriji miftuħa. Interessanti ħafna huma id-dettalji tas-saljaturi li naraw mad-dawra. Iżda l-aktar parti interessanti hija dik id-dekorazzjoni li hemm taħt il-gallerija li qiegħda mal-kantuniera ta' triq l-Arċisqof. Hemm mill-inqas 3 figuri, wieħed fuq l-ieħor. Fil-fatt trid tħares sew lejn dan id-dettall biex tibda tara fil-figuri. Għalkemm bħal dawn id-dekorazzjonijiet wieħed isib madwar diversi galleriji f'Malta, fil-verità din hija unika. Imbagħad hemm ukoll il-lapidi kommemorattivi li twaħħlu mal-faċċata tal-palazz. Dawn ifakru ġrajiet li seħħew mit-tieni Gwerra Dinjija l-hawn. Hemm kopja tal-ittra li kien bagħat il-President tal-Amerika, Franklin Roosevelt. Hemm ukoll kopja tal-ittra li kien bagħat ir-Re George VI tal-Ingilterra, fejn faħħar il-qlubija tal-Maltin u onora lil Maltin bloti tal-George Cross. Imbagħad naraw 4 lapidi kommemorattivi oħra li jfakru avvenimenti aktar riċenti. Hemm dik li tfakkar loti tal-Indipendenza fl-1964. Oħra tfakkar id-dikjerazzjoni tal-Parlament Malti li Malta hija Repubblika, ġrajja li seħħet fl-1974. It-tielet waħda tfakkar l-għeluq tal-bażi militari Ingliża fl-1979. Ir-raba lapida tfakkar iż-żewġ żjarat li kien għamel f'Malta il-Qaddiż Papa Ġwanni Pawlu II. Il-faċċata tal-Palazz Presidenzjali huwa sinonimu mal-awtorità tal-pajjiż u tinkuruna l-istess palazz naraw il-bandiera ta' Malta u dik tal-President ta' Malta.